Il-Prim Ministru Robert Abela jinsab fi Brussell hekk kif qed jattendi għal summit tal-Kunsill Ewropew. Dan is-summit li se jkompli wkoll matul il-jum tal-ġimgħa qed jitratta bosta temi fosthom il-gwerra fl-Ukrajna u l-Lvant Nofsani, il-budget li jmiss Ewropew, l-immigrazzjoni u sħobija ta' stati oħrajn fl-Unjoni Ewropea fost oħrajn. Preżenti għal dan is-summit flimkien mal-mexxejja Ewropej kien hemm ukoll il-President Ukren Volodymyr Zelensky waqt li ġew diskussi l-aħħar żviluppi fil-gwerra fil-Lvant tal-Ewropa u l-akbar part tad-diskussjoni bil-mexxejja dik dwar il-finanzjament lill-Ukrajna bħala għajnuna addizzjonali. Il-Prim Ministru wassal pożizzjoni ċara li dan jista' jwassal biex jiġi ostakolat is-suq waħdini b'dannu kbir għal pajjiżi bħal Malta. Il-mexxejja Ewropej iddiskutaw il-budget Ewropew għas-snin 2028 u 2034 bil-qbil dwar dan irid isir sal-aħħar tas-sena d-dieħla. Sanettant l-4 filgħaxija, il-Prim Ministru Malti wkoll attenda għal summit ieħor dak bejn l-Unjoni Ewropea u l-pajjiż tal-Balkani tal-Punent hawn Dr. Abela appella għall-għaqda fil-kontinent Ewropew favur stabilta u prosperità li titgawda miċ-ċittadini. Il-Prim Ministru tenna l-impenn ta' pajjiżna biex tissaħħaħ is-sħubija u l-korrupazzjoni ma' dawn il-pajjiżi u enfasizza l-importanza tal-għaqda fi żminijiet ta' sfidi komuni għar reżiljenza tal-kontinent Ewropew.